Mill-bidu tax-xahar id-dieħel id-Dipartiment tal-Anzjanità Attiva u Kura fil-Komunità se jżid għal 9 euro s-sija s-sussidju għall-anzjani li jagħmlu użu mill-iskema tal-Home Helper of Your Choice. Permezz ta' din l-iskema l-benefiċjarji jistgħu qabdu helper li jassisti f'xogħol domestiku ħafif jew qadi essenzjali fil-waqt li jingħataw sussidju għal kull sija approvata. Bħalissa hemm kważi 500 anzjan li qed jibbenefikaw minn dan is-servizz bejniethom għandhom madwar 680 sija ta' għajnuna fil-ġimgħa. Din iż-żieda tirrappreżenta nefq annwali ta' aktar minn 300,000 euro. Fost dawk li gawdew minn din l-iskema hemm il-qraba ta' Odjana Baldaccino li tfaħħar dan is-servizz. Le jinsabu kontenti ħafna li bis-servizz li qed tituhom u anke għajnuna tajba wkoll għax tgħinhom iżjed u jkunu aktar kuntenti u muqdijin. Din iż-żieda tħabbret waqt żjara f'residenza privata f'Ħażebbuġ mis-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Malcolm Paul Aġużgalja. Qal li l-ħidma tal-Gvern hija mirata biex l-anzjani jibqgħu jgħixu fil-komunità b'għajnuna personalizzata u servizzi li jagħmlu differenza. Qal ukoll li dan il-pass huwa parti mill-viżjoni tal-Gvern biex issaħħu s-servizzi fil-komunità u titnaqqas id-dipendenza fuq istituzzjonijiet residenzjali.